Fl-aħħar jum tal-kampanja elettorali, jumejn qabel il-poplu Malti Wawċi jeżerċita dritt tal-vot f'żewġ elezzjonijiet importanti, dawk tal-Parlament Ewropew u tal-Kunsilli Lokali, il-Prim Ministru u mexxej Laburista kompla jżur il-komunitajiet kif ilu jagħmel. Il-ħamis filgħodu sebaħ man nies fil-Belt Valletta u l-Kalkara. F'Misraħ Mattia Preti, fil-Belt, imdawwar minat ta' persuni, il-Prim Ministru kompla jisħaq dwar kif vot b'saħħtu fit-8 ta' Ġunju se jfisser li jibqgħu fis-seħħ l-għajnuniet kbar li qed jagħti l-Gvern lill-poplu kollu. Dr. Abela semma kif il-Partit Nazzjonalista kull ma ħareġ bħala manifest kien faċċata waħda li lanqas tindirizza diversi ta' importanza nazzjonali. Bil-maqlub ta' dan, il-Partit Laburista mar quddiem il-poplu b'manifest dettaljat għal kull lokalità u fuq livell Ewropew b'għaxar prinċipji ċari li l-Ewroparlamentari Laburista se jaħdmu dwarhom. Qal kif il-Partit Laburista u wieħed li jemmen fil-politika tal-inċentiv u stqar kif l-għażla ta' nhar li ġej ibejn kontijiet ogħla jew ċekkijiet, inkella l-kastigi minflok l-inċentivi. Ftit tal-momenti wara, il-Prim Ministru rreħiela għall-lokalità tal-Kalkara fejn iltaqa' ma' folla oħra ta' persuni fil-pjazza li ġiet inawgurata minnu stess ftit tal-ġimgħat ilu. Hawnhekk semma li dak li sar fil-pjazza tal-Kalkara hi riflessjoni tal-ħidma ta' Gvern Laburista mill-2013 il quddiem u kif l-ispazji miftuħa huma priorità ambjentali għal pajjiżna daqskemm għal Maltin u Għawċin. Il-Prim Ministru saħaq li wara d-dibattitu tal-Awtorità tax-Xandir il-ħamis, il-Partit Nazzjonalista għamela ċara li s-sosten u s-sussidji fuq l-enerġija se jkun qed jwarrabhom għax ma jimxux mal-mudell politiku tiegħu. Dr. Abela tenna li biex dan ma jseħħx, is-sibt li ġej għandna nagħtu mill-ġdid il-fiduċja lill-Partit Laburista permezz tal-vot, waqt li sa dakinhar inħeġġu aktar nies jagħtu l-appoġġ lill-politika Laburista.